X'kien li wassal biex illum il-Papa Pawlu VI qed jiġi ddikjarat qaddis. L-ewwel nett ngħidu li wara l-mewt tiegħu fl-1978 dan il-Papa ġie xi ftit minsi mhux bi skop imma minħabba kif kienu ġraw l-affarijiet. Nistgħu insemmu il-pontifikat qasir tal-Papa Ġwanni Pawlu l-ewwel illi kien ġibed ħafna attenzjoni b'mod partikolari minħabba il-qosor tiegħu, kif ukoll Ġwanni Pawlu II illi f'ħafna aspetti kien figura ġdida għall-Knisja Kattolika. Kien l-ewwel Papa illi mhux Taljan wara kważi 4 sekli, kif ukoll l-istil ġdid illi ġab bħala pontifikat. Illum għandna il-kapaċità li narfu iktar x'inhi r-rikkezza ta' dan il-Papa. Dak iż-żmien meta miet kien hemm dak il-bżonn illi kemm fl-Italja u anke fil-Knisja jiġu minsija is-snin 70. Dan għaliex is-snin 70 fl-Italja kienu assoċjati ħafna mat-terrorizmu u ma' reati simili illi kien hemm, u is-snin 70 fil-Knisja kienu żminijiet fejn kien hemm firdiet kbar kontra dawk illi jissejħu nistgħu ngħidu etikettati bħala il-liberali u l-progressivi. U xi ftit il-figura ta' Pawlu VI ġiet assoċjata b'mod żbaljat ma' din il-firda li kien hemm fil-Knisja. Illum narfu aħjar ir-rikkezza kbira tiegħu x'kienet. L-ewwel bħala dak il-Papa illi kompla il-Konċilju. Narfu iktar il-Konċilju x'kien illum illi ma kien sempliċement tibdila kosmetika, jiġifieri ta' barra fih dan il-Knisja. Pereżempju biss it-tibdil fil-lingwa li nużaw fil-liturġija jew kif iqaddes is-saċerdot fuq l-artal. Imma kien tentattiv biex il-Knisja ixxandar aħjar il-bxara tajba fil-modernità. U Pawlu VI kien protagonist kbir f'dan il-kambjament. Pawlu VI inġustament kienu laqmuh b'diversi laqmijiet, pereżempju Paolo Mesto flok Paolo VI. Jiġifieri xi ħadd li huwa qalbu sewda, jew inkella l-Eterno Amleto, ġifieri xi ħadd li hu dejjem fid-dubju. Però kien hemm xbija illi kienet tfisser tajjeb ħafna il-missjoni tiegħu. Il-Ċireneu. Pawlu VI qal b'dan it-tibdil illi ġab entużjażmu kbir fih dan il-Knisja imma wkoll dbatija, għaraf jerfa' is-salib tal-missjoni li jilmu lej afdalu. Pawlu VI il-Knisja għarfitu bħala qaddis imma mhux biss ta' dak li jagħmel, imma wkoll ta' dak li kien, b'mod partikolari mill-kitbiet privati tiegħu narfu li kien bniedem ta' spiritwalità qawwija, kien bniedem illi mal-mulej Ġesu kellu dialogu kontinwu, b'mod partikolari dawk il-kitbiet illi kiteb fl-aħħar ta' ħajtu, it-testament spiritwali u l-pensiero alla morte fejn jirrifletti fuq il-mewt. Hawnhekk toħroġ ħafna dik id-dimensjoni qawwija illi kellu, xi ħadd illi kien konxu ħafna miċ-ċokon u mill-limiti tiegħu, imma fl-istess ħin kien jafda fil-grazzja ta' Alla. Il-mulej Ġesu kien se jqawwih biex anki bid-djufijiet u l-limiti li kellu jaqdi lill-Knisja bl-aħjar mod u jkun xut fidil tal-Evanġelju.